Investiment fl-enerġija kienet it-tema ta' konferenza li trattat il-viżjoni fejn tidħol l-effiċjenza tal-enerġija u l-viżjoni ta' Malta skont id-direttivi tal-Unjoni Ewropea. Konferenza li matula spikkaw numru ta' soluzzjonijiet u alternattivi għal sorsi ta' enerġija li għażminijiet għal ħamġu l-ambjent u saħansitra wettqu ħsara irreparabbli. Ir-ritmu ekonomiku maġġel spikka bħala fost wieħed mill-iktar fatturi li fisser iktar bżonn ta' sorsi ta' enerġija u ħafna iktar pressjoni biex jitnaqqas l-użu ta' enerġija li ġejja minn sors li jħammeġ bħalmu għaż-żejt. Attakkelli ma nutaw li rwol proattiv li ħal Gvern Malti fil-qasam tal-enerġija fejn kienu bosta li faħru l-mod li bih pajjiżna rrealizza li kellu jsir xi ħaġa minħabba dipendenza kbira fuq l-iktar żejt li niġġess. Dan fil-waqt li nġew indirizzati wkoll l-ineffiċjenti strutturali li kienu iwasslu għal fost l-ogħla prezzijiet tal-enerġija fl-Ewropa. Hawnhekk il-Ministru għall-Enerġija Joe Mizzi stqarr li l-Gvern u kommess li jkompli jikseb suċċessi ekonomiċi permezz ta' suq tal-enerġija effiċjenti u li promovi s-sorsi rinnovabbli. Il-Ministru spjega kif il-qalba l-gass ingħaqdet mal-interconnector kif ukoll l-installazzjoni tiktar pannelli fotovoltaiċi u skemi li jġibu magħhom aktar effiċjenza. Azzjonijiet li waslu għal arja aktar nadifa, kontijiet orħos u iktar sostenibilità tal-enerġija. Dan fil-waqt li nata nifsa s-sitwazzjoni finanzjarja tal-Ene Malta li rat iktar effiċjenza fl-operat tagħha. L-aħħar snin ħolqu iktar kuxjenza dwar l-importanza li ċ-ċittadini u n-negozji jkollhom aċċess għal sorsi vijabbli ta' enerġija dan skont id-direttivi u l-miri tal-Unjoni Ewropea. Fost dawk li għamlu l-intervent tagħhom kien hemm il-Membru Parlamentari Ewropew Miriam Dalli li insisti dwar il-bżonn tiktar kooperazzjoni bejn il-pajjiżi mhux biss Ewropej iżda anke oħrajn minn kontinenti oħra. Dan biex it-temperatura tad-dinja ma tkomplix tola għad-detriment tagħna lkoll. Għaldaqstant appellat li l-intrapriżi ma jħarsux biss lejn investimenti li jmorru lil minn sorsi rinnovabbli iżda li jiffukaw iktar fuq l-effiċjenza tal-enerġija.